Il-kuluri. Dan aħdar, dan blu, dan aħmar, dan isfar, dan oranġjo, dan ċelesti, dan roża, dan vjola, dan abjad, dan griż, dan kannella, dan iswed. Il-baħar huwa blu. Is-sufan huwa blu. Il-frawli huwa aħmar. It-tadam huwa aħmar. Il-ġobon huwa isfar. Il-lumi huwa isfar. Il-ħaxix huwa aħdar. Il-weraq huwa aħdar. Il-larinġ huwa oranġjo. Il-karrotti huma oranġjo. Il-ħanżir huwa roża. Il-fjuri huma roża. Is-sħab huwa griż. Il-fenek huwa griż. Il-ħamrija hija kannella. Iż-żiemel huwa kannella. Is-sema hija ċelesti. Il-lapes huwa ċelesti. L-għeneb huwa vjola. Il-basket huwa vjola. Il-kelb huwa iswed. Iż-żarbun huwa iswed. Il-ħalib huwa abjad. Il-bajd huwa abjad. Dan ċoff. Dan ċoff aħmar. Dan flokk. Dan flokk roża. Dan dudu. Dan dudu kannella. Dan tapit. Dan tapit blu. Dan tapit blu u isfar. Dan attus. Dan attus iswed. Dan attus iswed u abjad. Dan siġġu. Dan siġġu vjola. Dan siġġu vjola u griż. Dan rigal. Dan rigal aħdar. Dan rigal aħdar u oranġjo. Din ferrovija. Din il-ferrovija tatim. Il-ferrovija għandha ħafna kuluri. Il-ferrovija hija ta' kulur aħmar, isfar, aħdar u blu. Din tajra. Din it-tajra ta' Nina. It-tajra għandha ħafna kuluri. It-tajra hija ta' kulur
aħmar, isfar, aħdar u blu. Dan tambur. Dan it-tambur ta' Tim. It-tambur għandu ħafna kuluri. It-tambur huwa ta' kulur aħmar, isfar, blu, oranġjo u griż. Dan ballun. Dan il-ballun ta' Sina. Il-ballun għandu ħafna kuluri. Il-ballun huwa ta' kulur oranġjo, isfar, aħdar, aħmar, blu u vjola. Tim u Sina iħobbu l-kuluri. Tim u Sina iħobbu jpinġu. Huma jħobbu jpinġu bil-kuluri. Tim iħobb il-blu. Huwa jpinġi bil-kulur blu. Tim iħobb l-aħmar. Huwa jpinġi bil-kulur aħmar. Tim iħobb l-aħdar. Huwa jpinġi bil-kulur aħdar. Sina tħobb l-oranġjo. Hija tpinġi bil-kulur oranġjo. Sina tħobb il-vjola. Hija tpinġi bil-kulur vjola. Sina tħobb l-isfar. Hija tpinġi bil-kulur isfar. Din hija qawsalla. Il-qawsalla għandha ħafna kuluri. Il-kuluri tal-qawsalla huma 7. Il-kuluri tal-qawsalla huma aħmar, oranġjo, isfar, aħdar, blu, indigo u vjola. Kemm hi sabiħa il-qawsalla? Saħħa u grazzi.